L-għaliex, illum miegħi għandi lil Mariella Kalleja Whelan. Min hi Mariella Kalleja Whelan? Jiena. U inti min inti? Ifimni, tfajla mara ordinarja bħal kulħadd, ġifieri, għandi ħafna passjonijiet f'ħajti, naħdem, għandi tifla. Dejjem ikolli ħafna fuq il-platt, dejjem iħossni merqa, imma dejjem inkun motivata biex nagħmel dak li nixtieq nwettaq. U x'inhu dak li tixtieq twettaq? X'inhu l-għaliex tiegħek? L-għaliex tiegħi, saqsuwili ħafna di għaliex tmurtejn, għaliex tħobtejn il-ħadd ieħor li ma tafx. Min dejjem kont inħoss di sensazzjoni qawwija, ġofija ta' empatija u ta' compassion għall-oħrajn. U meta nkun f'daw il-postijiet, inħossa change fija, change mhux ġifieri għajmin jieħ nibqa' jien, imma tiġini dik il-motivazzjoni iktar. Għandi aim iktar għalija meta nagħmel oġġetti sa inti meta tmur ix-xogħol, all right, qed tieħu pjaċir tagħmlu, għandek iċ-challenges tiegħu, at the end of the day għandek il-paga. Fejn immur jien m'għandekx paga, però għandek l-isbaħ paga ta' 6 digit li huma smile. Għalija dik twettaq li l-ġurnata tiegħi. Ġifieri meta nkun hemm u nagħmel daw il-proġetti, il-motivazzjoni tiżdiedli b'ħafna percentaġġ għax naf li jien qed nagħmel xi ħaġa għal ġid għan-nies li huma fil-bżonn. Dana jiena nemmen li kull bniedem għandu jkollu in-neċessità tiegħu. At least, the necessity, mhux qed ngħidlek vilel u boats, imma n-neċessità tiegħu għandu jkollu dik id-dignity tiegħu li għandu saqaf taħt rasu. Issa, in reality, m'għandhomx. Ma tgħid proġetti, xi proġetti tkellem fuq? Proġetti meta mur pereżempju l-Afrika u nagħmilhom xi dorms bis-sodot aħna qabel konna ngħidulhom orfni. Issa ngħidulhom homes jew dorms biex huma ma jħossuhom iktar family type li jkollhom dik il-possibilità li jitilgħu bħal tfal iktar normali bħal tagħna li m'għandix għalfejn tkun le, ma naħsibx li hija fair. Jiena x'kont lucky enough li twilit Malta. M'għandhomx dritt ta' xhuma twildu l-Afrika l-istess drittijiet tiegħi. Jiena nemmen li kulħadd għandu jwettaq xi jixtieq u n-neċessità tiegħu. U għandu il-futur li jista' jikber, daw ma jistgħux jikbru. Sa ma nistax inbiddel ħajti id-dinja, nixtieq għax taf kemm inbiddel affarijiet. Imma forsi dik iż-żgħira differenza naħseb qed nagħmilha, mhux naħseb qed nagħmilha. Għax naraw. Għax inti kont tgħidli li xahar fis-sena jew xahrejn. 3 xhur fis-sena. 3 xhur fis-sena. Kważi 4 xi kultant. Tmur ġo pajjiż differenti? Yes. Jiena mur pekażu f'Ġenwari imur sena l-oħra mort il-Kenja u issa ħamur Oktober u September, Oktober ġifieri għandi xarej l-istess post biex inlesti il-proġett. Kull darba li mmur ovvja nieħu il-voluntaries minn Malta, minn kullum kien, minn Franza, minn l-Awstrija daw kollha telgħu jiġu miegħi biex inlestu l-proġetti. Umbat once li l-lestieħ, umbat nażel villaġġ ieħor. Tgħidli għala tażel villaġġ ieħor. Jiena nemmen li mhijiex fair li tibqa' imwaħla villaġġ f'wieħed. L-ewwel nies kulħadd huwa uman u kulħadd jieħdok for granted. Sorry to say. U jiena dik ma taġobnix li toħodni for granted. Jiena dem. Meta tibqa' tgħin l-istess nies, u mbagħad jibdew jidrawk ma tibqax in-noveltà. Bil-fors. It's in our humanity li namlu għalik, sorry to say, bħazwiċ. Jekk ma t-tiex dek l-spark every now and then, ħajġik monotonu u tispiċċa jew tgħixek indannat jew tissapara. Ġifieri jekk inti il-ħajja kif tagħmilha. Issa jiena nemmen li f'daw il-postijiet jekk huma ħajaraw dejjem l-istess Ġenwari u September ġemma mela jien irrid li ħanejnhom immissa rrid nara kif ħajżommu l-proġett li għandi jien. Jekk naqbad imur hemm randomly u l-proġett li jien għamilt mhux qed jintuża kif suppost, mhux qed iżommuh up to standard, hemmhekk imbagħad
ma jerġgħux jarawni. Intu jisek tibqa' segwi l-proġetti li tkun ħloq Dejjem. biex tara li l-ġita tu tisir anke meta titlaq inti. F'ċertu Li tibqa' postijiet, f'kuntatt magħhom ukoll. f'ċertu postijiet, per eżempju, l-Indja qegħdin għand is-sisters, m'għandix għalfejn iċċekkja, għax naf l-istorijiet għalija the top. Any kind, ġifiri, mhix qed ngħidlek ta' cappuccino hekk, is-soru għalija naraħa l-iktar waħda li hija kapaċi u żommlok l-ordni f'daw il-postijiet. Imma l-oħrajn, they're trying to follow the steps, which is good. Imma jiena xorta ninżel il-kappell l-istorijiet, naraħom iktar id-disciplinati, naraħom iktar clean, pero mbagħad iridu żidu naqri iktar fimħabba biċċet minnhom. Ġbir tħoss li jisom jimxu ma' regoli u ma' lejali għal-proġett, imma mbagħad m'għandhomx dik il-care, Imma mhux kollha. il-femininità. But not all. Ma tistax taqbadhom u tħoħodhom f'basket wieħed, għax jien ħdimt ma' ħafna sorijiet u qed ngħidlek int qajt ma' ħafna minnhom li vera tallimt minn għandhom. Ġifieri is-sorijiet ta' Mother Teresa mill-ċarej magħhom waħda isbaħ mill-oħra, ġifieri, l-ewwel ħaġa li saqsejthom tista' tgħiduli għala tal sorijiet, tistgħu tabbu l-imraġen trid, waħda isbaħ mill-oħra kienu. U l-answer kienet għandhom l-isbaħ boyfriend li huwa Ġesu, bilt magħhom. U l-proġett tal-Kenja, x'qed taħdem bħalissa x'qed tagħmel? Issa il-proġett tal-Kenja dan naħseb l-ikbar wieħed li għamilt fajti qed nagħmlu dil-home kbira. Ir-raġuni hi li vintaj dal-home jiena li peress li jien qed naħdem ġo safe house u qed insalva daw il-girls għax huma għadhom girls, għadhom trabi għalija, from 8 to 13 li għandhom 3 kategoriji maqsumin għalfej qed nisirquhom u nġibuhom ġo safe house. Biċċiet minnhom qed jkunu raped minn familjari, minn ħabib tal-papa, ġeneralment dejjem ikunu jafuhom. That's the easiest. L-oħrajn circumstance, il-female genital mutilation. il-female, fuq females biss bħalissa qed nitkellmu, daw issa ma ssirx ġo l-isptar, dissir jew fuq il-mejda tal-kċina b'xi xafra kollha sadit, biċċiet minnhom imutu, biċċiet minnhom isalva. Għadek taraħħa. Sa 3 xhur ilu rajt 3. Meta kont hemm. Ġifieri daw għaliex jagħmluha. Hija illegali. Illegali issa. Ma xorta da prattikata fil-familja. Ngħidlek, għax inti meta inti toħroġ il-liġi qiegħda all Kenya. Issa fejn immur jiena, it's literally in the bush. Minċa tara karozzi traffic, għax m'hemmx karozzi, minċa tara dwali, forsi tara xi ġeraffa għaddej. I'm literally living in the bush. Ġifieri l-għandi daw, l-għandi ilma, l-għandi showers, l-għandi toilet. L-infurzar tal-liġi ovvjament huwa. Fejn tridhom jismawha, mhux l-infurzar, fejn tridhom jismawha, jekk m'hemmx radios u televisions. Allura xi jagħmlu għandhom il-gvernijiet ta' tribes li qegħdin jiftemu mal-gvern Kenjan biex huma jmexxu il-kelma. But still, out in the bush, da jibqaw għaddejjem bl-affarijiet tagħhom. Għalfej jagħmlu ilhom, daw jagħmlu ilhom biex ir-raġel ikun 100% b'moħħu mistrieħ jekk jogħġbok. Lil-mara mhix ħataqlibilu għax inti meta jagħmlu ilek. You have no pleasure. Naħħejt il-pjaċir tal-mara. Naħħejt il-pjaċir tal-mara kollu, il-feelings plus li di ħatweġġa, mux li ħatruħu pjaċir, ħatweġġa, ġveri, għax ignoranza, di anka miħak, mux ħatruħu pjaċir. Għambatu mek fej tħojsu l-obbligu li ta'mela xi raġel tiegħek. Bil-fors trid ta'mela x'ak ir-raġel tagħha u trid tipproduċi it-tfal. One. U tillet waħda jinsemmejtlek, u l-forced marriages. Il-forced marriages ikollok once li ssir xebba il-Kenja inti lesta għażwiġ. Mela jien għandi tfajlit ta' 8 snin li ġiġa saru xebbiet, jena naf ħafna sħabi li kellhom 8 u saru xebbiet, ma mhux kulħadd l-istess. Daw iġaluhom jiżżewġu ma' xi raġel ta' 65. Issa tista' timmaġina tifla mhux mara
ta' 8 snin, pero jiena taf kif nagħmel nimmarka xi tifla li tiġi minni biex nieħu is-sajz. idea U tal-età u l-maturità. il-karattru kif titkellem, dik it-tfulija, dik l-innoċenza, the beauty of the child li inti qed tieħdu tarmiħ fiż-żibel u ħadd ixħeta ma' wieħed żmagat ta' 65. X'inhi raġuni li jżewġu ma' xi ħadd ta' 60? Ħabba flus, ħabba s-security. Ngħidlek wetu jiena l-ewwel darba li smajta l-ewwel reaction ma jistħix, però I take it back. Mela immaġina familja ta' 6. Il-kbira għandha 9 snin, fl-iskola mhix sejra tajba, laqqas kieku sejra tajba m'għandekx flus biex tħallasilha. Alla vorja issa bdew bliġi oħra sa' 8 ma jħallsux flus. Ġifieri dik ħatejn. Ma jħallsux flus biex imorru l-iskola. Għax hemmhekk anke tal-gvern jħallsu. Issa inti biex toħodha għandek l-ewwel 250 euros. Di biex tidħol uniformi dik il-kaxxa jisa gwaddarobba lija, affarijiet in-neċessità li għandha bżonn għall-iskola. Pal-uniformijiet u mbarazzijek sapun u hekk. Issa di għajna assumma, mela di ma tistax minn tista' tibqa' ta' skola m'għandekx flus biex tħallasa. Plas għandek 5 oħra iżgħar qed imutulek litteralment bil-ġuħ. Zaqqu meda tonda hekk, kollha arja, għax lack of nutrition. Mela, kieku jien x'nagħmel flok dan missier. Naf li għandi 6 tfal u jekk ma ħax ħanamel xi ħaġa, ġob m'għandix ma nistax insib, mhux jiġifieri għax qed inkun għażin. Għax jekk ħaniprova rrid noħroġ minn dik minn hemm mill-Bush u mur Nairobi, mela l-għandi biex imur m'għandi xejn, out of the question. Mela jekk ħanżewwiġha bġebla waħda ħanorqod lila u l-familja kollha, ġifieri. Again, mhijiex tajba, imma minix ħanajt kif ħadd. Ġifieri qiegħda 50-50. Mhux qed tiġġustifika dak li qed isir. I imma cannot qed tifhem point għalfejn qed fingers. issir. Qed nifhem għaliex qed jagħmilha. Għax faċli Mhux aħna faċli fis-soċjetà tagħna tiġġudika. ngħidu isma' x'qed jagħmlu tifla ta' 8. Mhux hekk. Jiena wkoll nemmen li tifla ta' 8 ġo Malta u tifla ta' 8 il-Kenja hija differenti wkoll, mhux qed ngħid li għal żwieġ assolutament. Hija tremenda maturità. differenta, mhix qed ngħidlek bħala level ta' childhood, għax bħala level ta' childhood in their mind biex ngħidlek nippreferi tal-Kenja milli tagħna għala għax tal-Kenja għadhom bl-istess mentalità kif konna aħna 30 sena ilu li għadhom jilagħbu barra, għadhom qed jieħdu pjaċir b'dik it-tfulija b'xi ballum mifquħ jissuttaw, għadhom qed jesperimentaw dik l-esperjenzi sbieħ li kellna aħna ma' neighbors tagħna madwar the streets li kienu kollha vojta nilabu xi ħarba jew boċċi għax indem mal-boys kont. Jiena ma kontx jisimni Mariella, kien Mario, għax dejjem mal-boys. Ġifieri dawn għadhom għaddejjin biha. Aħna llum il-ġurnata jekk tmur il-ħadd f'xi ristorant sirt nindanna nħares lejhom. Għandek xi familja terba, il-mara u r-raġel fuq il-mobile wieħed jara l-logħba u l-oħra forsi probabbli tara xi lifts jew xi make-ups u it-tfal fuq l-iPad biex joqogħdu kwieti. Risek qed tajt M'għandhomx dialogu. it-tfajliet ta' 8 xorta huma għadhom tfal u xorta Għadhom tfal, fil-ledin jilagħbu. Diki li qed nipprova nfehmek. U fil-leda ikolla x'taqsam ma' raġel ta' 65 dik il-krudilità li hemm. Dik il-ħażen il-kbira li hemm li dawn tant għadhom jasla innoċenti. Tinsix dawn laqas magazines u televisions tagħna għandhom iktar aċċess għal dawn l-affarijiet biex jitilgħu. Mhux biex jitilgħu, ma biex jieħdu dik l-information li m'għandhomx għalfejn jieħduha bħalissa. Dik rid ngħid. Imma daw. Allora meta tisirquhom, x'jiġifieri tisirquhom? Per eżempju, l-aħħar li konna eżatt kif wasalt. ċempluna fit-8 u nofsa bil-lejl u niftakar l-aħħar li kontom kienet xita u riħ memmek rari ta' xita. Dirġi ma wafqet għatti ġifiri, that night was horrible. Kienet xita riħ fit-8 u nofs morna badna l-karozza ġi il-gvern ta' trajb mana biex ikolli naqra power miħaj. Il-kbira ta' Safe House u d-direttur ta' Safe House u koll, ġifi konna 4. Domna d-dem bil-karozza xi sija u nos, fid-lam ċappa fil-foresta, u għasanna. Di apparentament kienet ħadd iż-żewweġ raġel ta' xi 70, għatanda 9, jekk tara tija inqas. Edha
ħarbet mid-dar, imxiet fil-bush 3 hours, ġiet imbiċra bitskuk, issa di seta tikolla ħajjina. Għax dak il-ħin joħorġu. Umbat tfal jattakaw żgur, għax il-ħajjina mhux ħatattakka l-kbir, jekk ma tagħmilha xejn, jekk tara xi waħda tagħmilha xejn. Però tfal huma żgħar. So if they see that they are afraid, ħajattakawa. Imma insomma, wieħed raġel saba u ħada ġewwa sawda wal u ġaċella ġodlam. Għax ma kellhomx alternative. Allora dikinhar ħadni aħna, imma ġifieri laqastajt nanna kienet imgerfxa dara kollha daqqina biex edha ġol gerfxet ngħidlek kellha trauma kbira. Ġifieri di ħadnija mid-dar. Spiċċajna li minn dit tifla mill-istess familja jiena ħadd 5 oħra minnhom. U qegħdin kollha magħluqin ġo mhuwiex orfni huwa qisu sptar żgħar. Hemm it-tajbin hemm il-special needs. Fil-fatt il-baby l-oħra li sib ta' 12 years qiegħda hemm. Allura iż-żar ta' oħt l-oħra xettom hemm għalissa ħalli bekk ġitni l-idea tal-orfni għax daw it-tfal ħajspiċċaw barra ta'. Daw qed jgħixu taħt siġġa. Wara din l-esperjenza inti qed tibni orfanatrofju. Biex daw il-5 noħodhom hemm mal-ewwel. Diġà għandi 5 lesti għal ġew. U kont tissemmi li kont miexja ġo dal-post u meta tajt tifla ta' 12. Okay. Wara dal-inċident ta' dit-tfajla, ovvjament aħna ħadni għamana u ridna nkunu nafu l-għada għaliex għammaw missiera. Ma rreportawiex, missing, li għadar underage. Allura kena narġa u morru l-ura. ħadna t-tifla maħna biddiltila li bissila uniformi biex nori l-omma u l-missiera li I mean well, mandiċ għalfej iż-żewġa, ħanoħodlek ħsiba, ħanoħodha fis-safe house, ħantija edukazzjoni, għandha saqaf taħt rasa u għandha l-ikel. U għandha min iħobba. Għall-ewwel kienet ibsa. I mean, għal Damaris li ħarbet laqqas kważi tatkas, it's okay, tista' toħodha. Però it-tfal iż-żgħar kif raw l-oħthom ħanini, ħelwa, bil-uniformi, iż-żajnet li kellu jisu 3, mux iż-żajnet, għamilli jek, għatlu, what? U kelli tal-motur ħdeja u bil-masaj għalli, I want to come to school, għalli, can you take me with you? Għajdli xibqa fik, meta daħet taraħ, jek jien rajtu 6 darbid, da tifel 6 darbid bl-istess ħwejjeġ, il-qalsid bil-maqlub, meta ngħidlek hemm zaqqu sorry hekk ngħidlek tajtu lollipop daħħala bil-karta b'kollox. Laqas kien jaf x'inhi. Lollipop. U spiċċajt ġifieri minn dil familja biex ħattilha għax issa niftakar. Meta kont hemm staqsejta jekk nistax niġbed video dwar il-kamra fejn joqogħdu kienet issa daqs nofs di, ek, flet kwarta di. Iġibiri ma kienx hemm farka amara, kien hemm riħa tal-etrini tal-antik, najdilhom jien, lavori għadhom jeżistu, ma ħanajdu tal-antik, ħankun naqra edukata. And pieces of rags on the floor, ma stajt ix-xom li l-intina, mux għax kienet maħmuġa l-kamra, ma farfruix, memx xejn tfarfa, ma kien hemm riħa ta' pipi u skużi koko. U jiena mixja bil-video, għet jgħos xaħġa taħsaqajja. Xilma doffi għandi taħsaqajja. U kif naħħaj dirrek asra. Nara baby. Imma baby fi stat, mux baby normali, kien special need baby u lack of nutrition, lack of everything li jiena għal-moment xsibta mejta. Għax l-Adam stajt noddomla. Tifiri, jiena ma nafx tellajt jew għandek xi picture ma wara l-programm norijulek ħatara dit-tifla. Dak il-ħin ksaħt kienet waħda mill-iktar traumit fil-voluntaries għax jisni weħild, mux ma konċ naf xħan għamel dak il-ħin. Definitely on all cost ħadd ma ħajwaqqafni li nħoda. Dik kienet l-ewwel
ħsib ta' moħħi, ġifieri tant kont determinata li ħriġt il-barra, kien hemm il-government daħal mi għatlu I'm not gonna ask you. U kienet baby. I'm gonna tell you. Kienet baby. U ta' kemm ħsibt li kellha żmien? Jiena bejnietna, I mean naf li meta jkollok is-snin tkun kbira, imma dak il-ħin tant kienet żgħira dil-baby, tant kienet light, għanet nitkellmu xi 6 kilos, mhux ċajta, issa jien it-tifla tiegħi twildet li 4.5 u jiena żgħira. U diet ngħidlek 6 kilos, 1.5 iktar minn binti. So anyway, dak il jiena tlupa, ħejni, tini l-kuraġġ tiegħek u tiegħi f'daqqa, hija b'kollox għax I needed it. Insomma, to cut a long story short, omma ma rriditx ittina b'xejn. Għax l-Afrika inti meta jkollok special need kid hija stigma. Ġifieri jew tittoqtola li jsiru. Ġeneralment mhux joqtluha stebħer ta' jieħdu għax imkien in the bush u jħallu hemm jew tittiekel minn xi annimali jew she won't survive a night għax filgħaxija hemmhekk ikun friża. Pero during the day, isek fid-desert, ġifiri għandek kontraversa ta' day and night, ġifiri she won't survive. Jon kella tagħmel kif għamlet dil-proxmu, ħbieta taħt il-biċċiet u dil-mara ħobla u tredda kif jgħid il-Malti, ġifiri jien li qed nassumu li xi kultant kienet ittija xi naqra ħalib, meta kienet tkun inkollu pregnant di nafa. Anki Simon, issa kienet għada kem kella baby ieħor, ġifieri waqt li jinkontem di kienet ġiġa pregnant. Rida mhux lack of education sexual m'għandhom xej, zero. Jew contraceptive ma jafux x'inhi. Qed nisma' daw l-istejjer u huma emozzjoni diffiċli ħafna. Ħafna. U inti qed tażel li titlaq mill-kumdità ta' Malta, mill-kumdità tax-xogħol għaspejjeż tiegħek biex mur tgħaddi minn dal-esperjenzi. X'inhi raġuni? Ir-raġuni hija very sempliċi għalija personali. L-ewwel nies jiena naraħa il-passjoni tiegħi. Passjoni mhux ta' fin-negattiv, passjoni ta' mħabba, passjoni ta' empatija, ta' kompassjoni għalihom li it fills me up with joy kif nara r-riżultat, it fills me up with energy, motivazzjoni, kif nara, int immaġina, qed tara tarbija di li sibt, it-tabib qed jgħidlek quddiem kulħadd li mhux żgur fadalla 5 days li tgħix di. Illum il-ġurnata qastara fajek norik it-tratt. Ġifieri jien għalija dik hija resurrection talla. Għalija m'hemmx kelma oħra. Jien għalija dik it-tifla, il-bambin taħħa second chance in life. Forsi m'għandix. Grazzi għalik ukoll. Grazzi għalija wkoll. Inti teġa' tihom il-ħajja da tfal. Eżatt, u nirringrazzja l-Alla li sibta għax bil-ħila tagħha spiċċajt l-ewwel nies on National Television fil-Kenja għax dihom ġid biga bil-report suwek. U kien hemm tfal oħra bħala li ħarġu up front. You're affecting change u inti tkun. I did a small change li għalija dak onur. Għalija dak huwa sodisfazzjon kbir, mela kif tridni ma nħobbux, kif tridni ma nkunx passionate tiegħu. Ma nistax, jiena one inħobb insifer irrid nara d-dinja u l-laxqa tiegħi nintaqa' ma' nies differenti, ma jinteressanix l-kulur ta' wiċċhom, l-reliġjon u l-iktar laqqas il-politika tagħhom. It-tlieta li huma ma jaffettwawni xejn. U Malta inti semmejt li għandek job li meta qed tfittex job jew meta inti fil-job dejjem tgħidilhom jiena rrid daw ix-xhur biex jiena nkun nista'. Najda nħossni tosta. Imma jien iddeċidejt li ħajja waħdanna. L-ewwel nies inna ħajti naħdem minn li kelli 14-il sena kont ġiġa naħdem. Kelli ħafna esperjenzi f'ħajti li kienu sawer li għaddejt minnhom għaddejt minn
realita li ma kienix sabiħa, għaddejt minn perjodu ta' żmien li ħatta kontra Alla l-iktar wieħed, ġifieri probably dik forsi normali wkoll, li dejjem jien kont nejn. I mean, bdejt dil-passjoni minn li kelli 8 snin, kont imur il-Blue Sisters. Naqra li xjuħ, dik xorta jnuna. Mxek. Taf kemm hawn xjuħ li huma waħedhom. ħafna drabi su ikonna rabbi li Alla meta tlifna xi ħadd jew meta kien telfa. I mean, jiena dejjem nejn. Mbagħad meta jien iżewwiġt u kont pregnant, spiċċajna kellna accident bil-karozza u jien tlift it-tarbija tiegħi. Dak iż-żmien ma kontx nista' nifhem. You kont pregnant meta Kella 9 xhur, għamlet 4 sigħat ħajja bil-karozza ma kif nija ma sarx nifhem kif jiena l-iktar oġġett li nħobb nejn in-nies. Nejn it-tfal, il-patient tiegħi ma tfal, it-tfal, niġġenni, għandi magnet għalihom. Mbagħad tieħu tiegħi ma doffi, of all people, kienu għadhom kemm isibu xi ħadd, xi baby, xi ftit wara ġo xi dustbin minn għalija ħalluqa. And I couldn't understand. Għala. U ġifieri kont inkellmu isni qed inkellem lilek, però mhux bil-ħlewa, biġliet. Dat nitkellmu fuq Alla. Illum il-ġurnata ma naraħħix hekk. Nifhem ukoll ma li. Illum il-ġurnata naraħħa l-bambin rid Anġlu sabiħ u ħal-Anġlu tiegħi and she's my shepherd, she's my guidance, she's everything and I know she's next to me. Imma meta nara daw l-esperjenzi tiegħi l-Afrika, because meta rajt it-tifla, ma nafx il-għala il-flashbacks jieħduni fit-tfal tiegħi wara l-ewwel waħda kelli t-tieni waħda hija Kira u meta nkun l-Afrika l-iktar oġġett li taffetwani hija t-tifla tiegħi Kira li naħseb dak il-ħin inħallas biex nirċievi messaġġ minn għandha. Meta nirċievi messaġġ minn għandha jisni herbaħt is-Super 5 li ma nilabux. Imma tant ikun hemm stejjer qawwijin li nibda nintegra l-istejjer mal-imħabba tiegħi leha, mas-soċjetà li għandha hi u mas-soċjetà li għandhom hija. It's a mixture of feeling and at the end of the night li meta rasi tkun fuq l-imħabda jiena nbagħti ħafna biex norqod. And I'm hyper, allura. Però il-ħsibijiet ma doffi jiġu kollha fuq l-imħadda. Dak il-ħin. U xi kultant tajjeb li jkollok bajra u karta jkollok ħafna answers. U ħatejn għal-filgħod ukoll. U ħatejn għal-filgħod ukoll. Imma dak il-ħin jiġini il-ġurnata tiegħi it-tajjeb li għamilt għal tfal oħra. Imma il-feelings tal-gerfix sħiħa li jkollok, il-passionate li it-tifla tiegħek li ma dixem, it-tifla tiegħek li għandek, it-tifal li sib, jibdew tikkombinom, tibparom. U l-imħabba jien inħossni jisni iktar, madonna nkun irrida ħdejja, inkolli jabtitna n-naqa, nkun irrida għanħin kollu, ma jkollix ċans li noqgħod naħseb 24 hours fin-nies ta' Malta, don't get me wrong, għax għandi ħafna. Imma meta nsib li nsib kuljum daw l-istejjer ta' tfal, it-tfal tiegħi l-ewwel ma jiġu f'moħħi. Issa ġalek tirrifletti fuq tfal tiegħek stess u relazzjonijiet ma' tfal tiegħek stess. Ħafna, però nerġa' ngħid li inti vera tihom il-materjal u bħala binja u bħala flus u bħala support u bħala mħabba jiena naturom. U jafu, u nħobbhom u nipprova make them the best. Ġielet magħhom, ħafna, ġifieri minix xi waħda radba, imma għal-ġid tagħhom. Għax huma ma jagħmlux bħalna, huma illum qed jaħsbu toqgħodx tgħid li għada, which is in a way good, għax jien għandi pjanta ġiġa 3 ġimgħat f'moħħi, ġiġa kissirtu f'qajtu dal-għodu. Huma le. Huma meeting, jekk per każu kelli meeting fis-sija, ġewni fit-tlieta taw jien għadek isni bela. U tistenna mhux f'ġoħx xi kafetterija, fix-xemx. Jiġifieri. Daw l-esperjenzi kif bidluk, x'tallimt minnhom dal-esperjenzi?
bidluni ħafna, di li kont ngħidlek, ittihom ħafna, però jtuk ħafna iktar lura, mhux materjali. Jalmuk. Jien pereżempju għandi l-ikbar difett li jista' jkollok. I snap a lot. Ġifieri biex inkun qed inkellmek. U taqbiż li ċinga u nibatek tixxejjer. I don't mean any harm, ġifieri if you know me. You know, imma bliedem ma jafekx. Ma tistax taqbiżlek. Persuna appassionata, jekk inti appassionata. Mela fil-li jettejni u tajtonu fil-li jettibatni nixxejjer u nibatek sew tixxejjer, ġifieri mhix. U nitlifa per kazu jiena meta għamilt satejn istenna. Ta' jisuġi. Għara ma taħsibx sorry għamlejt. All right, how are you? Inti all right, bis-seri danni għaw sadej. Blajtu. Għara ma taħsibx. Irrispondini b'xierra. Kif namlu għaw ta' jisna Tom and Jerry fit-toroq ħadd ma jista' jsuqsirna. U allura inni dal-aħħar minn wara l-Covid qed niġġieled miegħi innifsi li I try not to snap. U kif sejra? Sejra ħafna tajjeb u biex ma snapjajx daw it-tliet ġimgħat ngħidlu thank you. U x'qed jgħinek ma tisnapjax? Ġast qed nitkellem miegħi innifsi u nġib lilhom quddiem għajnejja. That's all. That's all. U sirt nifhimha magħhom li meta ma nisnapjax unkellmek differenti, ir-riżultat jiġi aħjar. Jiena ma nemmix biħdura. Jiena dejjem ngħid, jekk inti tgħidli dil-kelma, jien kif ħassni. Mela jiena jekk ma nħossnix tajba, għala għandi ngħidilek. Il-bieraħ qal li ħabib tiegħi kieku minnek da li ma jridx jaqdik, immur inta miegħu u tiħdaqqa tapon. Tiħdaqqa tapon. Jien biex natik daqqa tapon. Lebda bniedem mandu dritt jagħti daqqa tapon il-ħadd. Ma jfissirx ma tħossix. Ma jfissirx li mhux qed jagħmel l-ħsara. Iva, vera. Imma jien għandi għalfejn għal-level tiegħu hemm isfel kif jagħtu. I have my dignity and I won't. Mela dik ġiġet tallimni għax qabel mhux ħafna. Imma ma naħsibx li kont kif tajt, nihendil jgħajek. Ġifiri, daw l-esperienzi għal-muk għad. Janmuni. Trażan iktar l-iktijak. Janmuk t-rispetta iktar. Lej, janmuk ħafna. Jina nemmen ħafna fil-loyalty. Ġifiri, mux bħala ħabib biz, imma anka bħala xogħol dik importanti għalija, laqda. Jekk ma jkollokx din naħseb m'għandek xejta. U jisib di tissemmi wkoll li anka tapprezza iktar relazzjoni ma' tifla. Għax meta tkun hemm tara dik ir-realtà. Ħafna. Ir-realtà hija li l-ewwel nies meta inti tmur xarej ovvja li ħadd immissja. Qed naqqas il-ħin tiegħek minn ma tagħha. Però jiena proud li sej li kemm jienu kemm missier għal lavorja maħniex f'daqqa, it-tifla dejjem tellajnija indipendenti. Jiena missieri dejjem tellani u ommi, però missieri kien ir-role model ħafna fuq xogħol u hekk. Għandi ħafna minnu, għalla vorja nixbaħ il-mami, pero dejjem tellani li nkun indipendenti, mux biex namel xi ħaġa irrid nistenna l-bajda ta' qafali, and she's very. Resilienza, ġak li għaddejt minnu inti. Inti tkun pregnant titlef it-tarbija fl-axħar. Għana jidlek meta jkollok daqqitek tikber. Tikber għax kienem il-ġenituri li rabbew b'mod indipendenti u dawk il-ħiliet li kellek bżonn. U naħseb jiena dawk il-ħiliet illum inti qed tużhom mhux biss biex tgħinek il-nifsek u tibqa' dejjem ma biex tgħin anke il-dawn nies kollha f'pajjiż differenti. Eżatt, għalhekk iż-żgħira tiegħi meta nkun hemm rasi tkun iktar mistrieħa għax illum il-ġurnata naf posta x-xogħol tajjeb għandha she's loyal tirrispetthom mannanna close, maħuti close, aħna we're a very close family, għalla vorja fejna reġiment, għax edina 10 raħwa. Ma insomma, imma hija indipendenti ħafna, pero ma jfissirx li jena meta nkun hemm għax di indipendenti ma nkunx maħni fija, għax di at the end of the day, għadha żgħira wkoll. Kemm għandha żmien?
għandha 29, imma illum jiena m'għandix 29, ħafna iktar mhux ħanajdlek hemm. Imma xorta lill-ommi infittxa, speċjalment meta tkun sad, il-mami tfittx. Fimt? Allura ngħid għandi xarej, impossibbli li kollok xarej dejjem lavi-davi, mela meta tkun dawn jiena inħossa li jiena minix hemm, però jiena naf li taf li qed nagħmel xi ħaġa li hija ta' preġju. Kemm hawn ommijiet li tuhom ħafna ħin l-tfal, però ma jtuhomx dik il-kwalità. It's not the quantity that counts, it's the quality. Ġifieri jiena jekk nagħmel dejjem Malta u xarej fis-sena minni xaw. Meta nkun Malta, kif nitritta, how do I treat her? Ġifieri dik hija importanti għalija, mhux kemm iddum mat-tifla. Kif tiddeskrivi r-relazzjoni tiegħek mat-tifla? Jiena niftaħ qalbi ħafna magħha u anke hi, ġifieri minix ħanoqgħod, jiena ngħidha jew għajdli l-verità, jew tgħidli xejn, iddurlix maż-żokra. I'm very outspoken, ġifieri fuq kollox nitkellmu ħanamelek minix ħanoqgħod nistħi minna u hi mhix ħatoqgħod tistħi u jiena li dik importanti. Dejjem ħajkun hemm dik il-tikka ħabi tal-mami u l-mami tilaba li ma femmitix u ma femnijiex u ma femnix u ma tifhimx għax għalsa mintix ta' 20s, mhux baxxira sekku tajt okay, inti tkun ġiġa għaddejt minnhom. You know what it is. Inti l-importanti li qiegħda hemm. Isu relazzjoni iktar importanti. Ir-relazzjoni. Jiena imbilli tgħidli isma' oġġed żgħira mhux ħatajdli hekk. Imma imbilli tgħidli ma jiena ma npejjibx, però deep down naf li qed pejjeb wieħed li mhix qed tagħmel dik il-ħsara I close one eye. Ġifieri inħallija tbellaħħili bil-Malti. Fimt? Kif kont nagħmel jien ma' ommi u ma' missieri. Imma le, li kollok relazzjoni u li kollok tifla indipendenti fil-karriera tagħha, fid-dar tagħha tagħmel il-fled. Sabiħa. I'm proud of her. U relazzjoni miegħek innifsek kif inhi? Ir-relazzjoni tiegħi nifsi nixtieq inbiddel di tal-snapping li qed naħdem fuqha, però nixtieq nagħmel naqra planning li nibda nħobb naqra lili nnifsi iktar għax naħseb dal-aħħar warrabt li l-nifsi ħafna fil-moment edha naqa rock bottom, edha fil-fat konsant ċempillek biex ma namili għax ħassejtni li minix edha confident to give you a smile. Imma edha għaddeja minn tika esperienza kera, għandi ħafna fuq il-platt, palissa il-Kenja edha on hold and I have to be there in 10 days, ġifiri ma tantx nista' nżomm on hold, imma l-problema li għandi qed kissinu qed telebni. So I have to pull up my socks and be as powerful as I can. Biex ma nħallix tkissirli l-affarijiet l-oħra. U bħalma inti tkun għal dawn nies kollha, x'inti tkun hemmhekk għal dan nies kollha tagħmel differenza kbira f'pajjiżi l daqshekk il-bot minna, vera? Yes. Inti fejn tmur meta għandek bżonn għajnuna? Jew meta għaddejja minn tħallda x'jgħinek tibqa' għaddejja? Il-familja. Għatlek kif aħna qegħdin familja ta' 10, imbagħad hemm l-irġiel tagħna u l-mami u l-papa u għandna 24 nieces u 15 tan-nieces. Ġifieri il-familja qed tikber ħafna. Timmultiplika. Maħna we are a crazy family, vera loud, ħafna kollha kemm aħna, il-karattru kollha differenti. Però meta tiġi biex mbagħad tajnuna first hand. Ma nbiddilhom ma' ħadd u laqas jekk ma jgħinunix, ma nbiddilhom ma' ħadd. Dawk huma tiegħi. That's one thing I can say, dawk huma tiegħi. They're my bloodline and I will love them till the end of the day I die, għana melek. But they help me, kolla kemm huma. U jiena kollu, għada kollhom bżonn, għana melek. U l-mama, miskina dika, dejjem tisma' ta' kulħadd, peress li għedin ħafna kemm jista' jkun ma ngħidulix. Imma naħseb tajtek id-definition kollha għala għalfejn jien inħobb ngħin il-ħaddieħor
jiena ngħidlek li hija esperjenza fenomenali, nistiednek meta trid li naċċertak mhux 50% imma 100% li tista' tara x'qed nipprova nfehmek. Għax jekk ma tmiss bidejk tista' tifhimni imma mhux 100%. Dabħel meta bniedem huwa mhux miżewweġ u qatt ma kien jew qatt ma kellu boyfriend u qed itik parir fuq iż-żbiġ. Ħajtijulek u forsi jkun hemm 70% tajjeb, però it can never be 100 għax qatt ma missejta. So jiena minn hawn qed nistiednek meta trid tista' tiġi int u min trid. U tara id-differenza ta' the way of life that they live, how simple it is, u x'riżultati kollok fik innifsek qabel torqod. U tara l-empatija u l-compassion li qed nipprova nfehmek u l-imħabba li tħoss. Ħajkun hemm ġranet li tmur fuq l-imħadda u tajt ma. Għax ħaffet wak, dak li ħatara bil-fors ħaffet wak. X'qed nara, x'qed nagħmel, x'ħan bil-fors ħaffet wak. Le, jiena naħseb f'33 times li mort, għax xi ħaġek mort, I lost count. Naħseb last January kienet l-iktar waħda qawwija mentalment. L-ewwel ġimgħa kont bla grupp, kont waħdi, kienet ħafna ibsa, tħaqt, kbejt ħafna, waħdi bil-lej, tlabt ħafna. ħafna, mek meta mmur f'daw il-postijiet insib ħafna għalija personali. Talb. Wherever you are, ġifiri, ma sajt għajdli, they are Christians still. Imma ġili kont f'postijiet li jkunu mux Christian, because l-Indja ma miex, those are Hindus. Pero xorta kont f'postijiet li jkun hemm ħafna talb, ħafna imħabba, ħafna jnuna, għalwa diħa tejnek inti, għax everyday life tana hija maġna, kulħadd jisul miġnun, sinna. Qabel kont ngħid barra hekk. Malta le, Malta easy, ma tniex easy. Xej, ġifieri aħna bħal barra ġejna issa. So jien meta nkun hemm insib Malta kif kienet xi 30 sen ilu. ċertu paċi, f'dik id-batija kollha jisek tissib il-paċi wkoll. Dik li qed ngħidlek, passion, love, paċi u prayers. Issibhom kollha daw. Ġifieri jekk tixħet li fuq il-mejda, dejjem kienet il-bucket list li mmur per caso Las Vegas, California, that side of America. I'm a big traveler, still I travel. U voluntary, naħseb ħanażillek il-voluntary. Alla vorja nixtieq mura, dik, imma I try to combine, ġifieri, alla vorja dal-aħħar 6 snin għamilt pause naqra fuq il-xorta mur, imma mhux kif kont qabel. Bħala safar għalik, bħala safar personal għalija, allura għax jekk inti tmur xahar f'January u xahrej September, money u leave. Għalhekk għatlek this year 2025, għax aħna din 24, kif tlesti 24 nixtieq il-lesti da trouble kollu l-għandi u 2025 I promised myself li I give a part on this plate for me. Għax naħseb jistħoqli and I need it. Mara li għaddejt minn ħafna affarijiet, ċert li għaddejt minn iktar affarijiet mill-li għattilna, hija vera ċari, ovvja, imma raf dak li għaddejt minnu tikber minnu u tikber minnu qed tagħmel tanġit lil nies li qasbis tafhom. U jgħalmek. Ġifieri about time tibda dik l-imħabba li għandek u dik il-forza kollha li għandek ġo fik li dawk il-familja tiegħek u l-affarijiet ħżina li għaddejt minnhom. Tiegħi jekk innifsek ukoll. Eskur, u dik oħra, meta inti issib mara li għandha dal-ġen kollu fuq il-platt. Diffiċli biex ikollok partner. Immens. Għax da meħa jifbek. Najdu jena September, Oktober. U impossibli li kolli partner u jgħid li tamilix, għax it's my passion. Ta' jisek ħanoħraġ ma' futboler u najdu sa' Insa l-futbol. Insa l-futbol, issa jien il-ballun, insija men. Ma tistax tuħu over ħajet taħattijor, so għandek ħafna ntoppi biex tagħmel di l-affari u minn ħajħadmek
biex jitikda l-lif kolla. Jien għandi il-kompanija nasib waqt mis-sema, għax ħadmitni hekk b'dak il-patt u l-konduzzjoni. Ma it's difficult. Ġifieri, mhux billi tajt, u ħana nagħmel voluntary. It's not a 3-week job, it's not a 2-month job. Jiena vera nili mortem kontem edha Malta bħalissa, ma moħħi għadu hemm. In kull jum ikolli l-stories, il-telefons, il-pictures, il-videos, ta' xogħol li qed isir bħalissa mal-workers tiegħi li qed jibnuli. Ma' Islanda dik li sibt irid tkun naf kif qed tmur. Ġifieri moħħi nofsu għadu Kenja. Ġifieri it doesn't stop here. Ġifieri daw għandek hemm ħafna xogħol. Bħalissa nirringrazzja il-grupp li ġej f'Ottubru f'Settembru għax kollha jafu li hemm xi ħaġa ma jafux eżatt ġara ħanintaqa' magħhom suppost dal-weekend bħala team building. And it's the first time li jattilhom ħuħsbu hintkom, jiena I'm gonna just monitor you. I can't. Mhux hekk. Titba tażel ukoll fi ħad titfa' l-enerġija tiegħek. L-ewwel darba li għamilta. But it's a first time for everything and it's a must. L-ewwel nies team building ħanara x'għandhom il-ħila jibbildjaw da ma tistax tieħu grupp inti u jiena qatt ma tqajt miegħek u ħannejx miegħek xarej. Mhux hekk. U f'dak il-kondizzjonijiet ukoll, mhux just. Tinsiex li daw għandhom the first 2 days. Għandhom naqqa dik Xokku. il-xok. Mhux culture shock bħall-Indja, no. L-Indja Xokk ta' realtajiet u tal-batija u s-sitwazzjoni tara dawk it-tfal l-ewwel ħaġa li ħanajdlek li ħajajduli. Daw ħajkunu bi-slippers, jimxu fix-xewk u hekk. Kif jaraw it-tfal jilagħbu futbol? Ħafi. Ta' bis-serjetà, ma doħfi ta' bis. So, culture shock xin jaraw it-toilet barra, għax inti toħroġ barra mid-dar, kamra. Sewa, jew tnejk mama. Biss. Ma bat inti toħroġ u għandek jisa cubicle ħabba fejna ċkieku ġifieri kull mem, zokk u xi xuka minn dawk it-throwovers kunu hekk. U għandek toqba mal-art li jien personali ma nafx nuża. Ma nafx nuża. I am one of those voluntaries li għamilt xi 33 times immur u l-uniku waħda li ma nużajiex. M'għandekx ċans nuża. Għax żgur naqa, I'm very clumsy, żgur ħana ħaġa dik it-toqba u Mhuwiex l-aħjar possibilità. Ġifieri, definitely ħajjieħdu culture shock, imma jiena għattilhom, ġifieri li qed ngħid lilek għatlilhom. After 2 days, tajtkom ħafna, imma għattihom 2 days ħankun fed. You're gonna love every minute of it. Għax it-tfal tantu ma ġenwini, tantu iridu jiġu close miegħek. Jiena l-ewwel ħaġa li ngħidilhom, the only thing I need from you in this voluntary, u ma jgħiduli, mhux biex nisbħu sew u nkaħlu, no. Connection. The only thing, the first thing I need you to do, li tqasmu, you share the love. Turu kem tħobbhom, tajdulhom kem intom sbieħ, tanquhom, bus, jekk intom boys le, hands off. Ilabu futbol, ilabu sfin, l-għaxqa tagħhom, imma l-girls għanquhom, girl to girl, it's okay. Uruhom, daw qatt ma sabu mħabba. So, dik l-iktar importanti li rrid minnhom, fimt? Li jorruhom u jqasmu l-imħabba tagħhom għalihom. U l-peace. Il-grupp tiegħi jismu Love and Peace. Naħseb m'hemm isbaħ xejn mill-imħabba u paċi. Ġifieri daw żgur. Jien min jiġi ħanamelek kważi l-maġġoranza raġew ġew. U għandi nies ħafna ta' professional li jiġu, ta' kull ġens, ġifieri periti, tobba, IT, managers, diretturi. Il-ejġi hija drastika, l-maġġoranza jkunu żgħar, imma dis-sena ġifieri għandi minn 18 sa 60 li ġejjin. U kollha n-nies tal-ġen. U kollha magħhom ħajġibu esperjenzi diġà magħhom differenti li ħajjinu anke l-proġett tiegħek. U kollha għandek l-idejat tagħhom, jien inħobb nieħu l-idejat. Jiena mhux leader li ngħid jien. Jien anke pereżempju issa meta naslu, ngħidulhom jien għażilt daw 3 kuluri. X'taħsbu? Joġobkom?
Mhux hekk biex tkun deċiżjoni tal-grupp iktar mill-deċiżjoni tiegħek. it-tim inti l-importanti x'inhu? Mhux li iddaħlu fiha u jieħu sem fiha. Jekk ma tagħmilx hekk, m'intix ħajkollok il-100% motivazzjoni minn għandhom. Bil-Malti jiġu biex ma ngħidix. L-Afrikani jgħidu jekk titmur inti malajr mur waħdek, jekk titmur il-bot, mur bħala grupp. Eżatt. U dak li qed tagħmel inti. Eżatt, jiena mur ġerment imur l-ewwel ġimgħa waħdi biex nipprepara l-affarijiet. Dis-sena ma kellix ċans imur waħdi. Allura dis-sena sejra tila magħhom mal-grupp ewwel darba. Imma nsertajt li in 10 days tila ġimgħa kemm nara x-xogħol kif jgħid. Allura f'dik il-ġimgħa irrid inkun Speedy Gonzales li nirranġa kollox dik il-ġimmax aħna jien barra l-construction nagħmel village hopping. X'inhu l-village hopping? It's something li l-grupp l-esperjenzajtu inni full blast ġifieri s-sena l-oħra bdejtu. Ma fiex ix-xogħol ukoll. X'inhi idea ta' village hopping? Village hopping għandi paster ġo villaġġ ieħor, kien l-ewwel villaġġ li jiena meta mort l-Afrika. Da jażil li 14 il-villaġġ, jażilhom hu. Pat wieħed, poor villages I need, li vera in need, out in the bush, m'għandhom xejn. Jiena nikri van, nixxisu b'xi 6,000 euros ikel, bil-kera tal-van, bil-petlor, mbagħad nikri van ieħor għal-volontiri. U għanna l-ġimma, s-sibt u l-ħat, għax il-bod. Ġifiri, mux ħatajt minn taslima għal-gżira. Ġili mu biex nsib fuq montanja 3 sigħat. Ġili laqas jaqbad l-internet għax nkunu diretti fuq il-maratona, fuq l-istazzjonijiet ta' Malta biex n-nis jaraw fejet imorru l-flus. Jien inħobb inkun black and white, jek tiftaħ il-Facebook tana tal-page taraħ. Anka l-building mill-bidu sissa tista taraħ. Ġifrinta. Biex in-nies qegħdin jinvestu fiha di. Jistgħu jaraw il-progress ukoll tax-xogħol li tagħmel. U jekk tmur il-bank, hemm il-karti jekk tmur kullum kien nirringrazzja l-fondazzjoni ju li tisponsorjana ħafna. Kieku m'għandix lilha ġifieri mista jsir. L-orfni bis-saħħa tal-fondazzjoni ju biss seta' jsir għax ġiena ħadd iswi xi 55,000. Il-binja, ġifiet nitkellmu flus kbar. Għalaw, miex 55, imma biex nifinixjaħ. Iktar għalaw, iktar minnaw. Il-zeba daqsaw tiswingni, ġifiri 200 liters ta' zeba, jina xeħ 98 euros ta' misċajta. Ġifiri, going back to the-village hopping, 6,000 għalem ħafna u koll. Imma tarrom ta' tipparkja l-van u tarrom ġejjin minn kullum kien out of nowhere tajt daw jaħasra ilhom ixin satej biex jieħdu ġiex pakketti tqiq, pakket ross u forsi intihom daqshekk żejt. U lollipops sa tfal għax it-tfal il-ħelu jaħasra. Ġifier daw jiġu minn kullum kien u daw il-volunteers meta jaraw hekk jiġġennu għetituhom in-nies, thank you. It's il-feeling. Iħossu dik il-validation u koll. Tħossok powerful jettejnom jasra. U ma mandom xej, un bat jiġu u jtuk li l-kolla kem huma, jtuk xaħġa bħal di li jamlu huma min ikollhom. As a thank you gift. Iġifiri jiena il-Kenja edha maqsuma f'ħafna partijiet. Għandek il-construction, għandek il-village hopping, u f'da post fejeda qed insalvaw in-nies għas-safe house. Ġifieri għattulek f'wieħed. U naħseb tajtek l-answer tiegħi għala. Eżatt. Grazzi ħafna Mariella. Mariella mara li inti hija vera ċara kemm inti reżiljenti, mhix għaddejtu kif inexxilek iddawwar dik l-enerġija f'enerġija tant pożittiva li tgħin xebba nisu. Grazzi ħafna. Thank you.